Kemm il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Nfenek kif ukoll mid-Dar Ċentrali se jibqgħu jassiguraw lil min irid jidħol fl-iskema ta' self sigriet tal-Partit Nazzjonalista li jisimhom se jibqa' moħbi. Quddiem diversi mistoqsijiet dwar l-iskema tal-Partit Nazzjonalista u n-nuqqas ta' trasparenza marbuta magħha, fil-Partit Nazzjonalista ttieħdet id-deċiżjoni li jinjoraw dak li qed jintqal u jimxu mal-pjan li jinżamm kollox sigriet. Fil-fatt, Nfenek qed tassigura lil min iċempel li assolutament kollox se jibqa' anonimu. F'telefonata li traskrizzjoni sħiħa tagħha kienet ippubblikata fil-ġurnal Kulħadd u fil-paġna Facebook ta' One News, xi ħadd li ppoża ta' negozjant li jrid isellef talab garanzija dwar il-ħabib. Assolutament qaltlu Nfenek. Di mhijiex donation, di mhijiex donation, allura m'hemm l-ebda obbligu li this is a private contract, this is by contract, u it is a loan, di mhijiex donation. Il-kontratt jibqa' bejni u bejnkom biss. Assolutament, assolutament. Nfenek li kumpanija tagħha fetħet kumpanija l-Panama għal nies li ma nafux min huma hija l-persuna li qed tieħu ħsieb kollox. Fil-fatt mid-Dar Ċentrali ftit li xejn għandhom dettalji għax kollox huwa fidejn il-President tal-Eżekuttiv. L-uniku ħaġa li jistgħu jgħidu mill-istamperija hu li se jibqa' kollox sigriet. Issa, jew hekk għandek xi diffikultajiet titkellem magħha fuq it-telefon u x'ismu, jekk fil-każ tara ma tix titkellem fuq it-telefon tagħtik appuntament u titkellmu eċetera ġifieri bil-libertà kollha. Jista' tagħtini l-isem u t-telefon number tikkuntattja later in today illum stess, ġifieri. Femtek. Jina l-importanti aħna nibqgħu anonimi li ħanselfu l-partit u xek. Iva, dana kuntratt privat. Dana kuntratt privat, ġifieri. Legal fees tal-kuntratt m'hemmx, ġifieri ħlasijiet mal-kuntratt tal-kuntratt m'hemmx.